L-aħwa fl-Awstralja, kull nhar ta' erba' fid-9:20 ta' filgħaxija fuq One. Minn nhar is-Sibt li ġej, uffiċjali tal-Pulizija se jibdew iqassmu id-dokumenti għal votazzjoni għall elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u tal-Kunsilli Lokali tas-Sibt 8 ta' Ġunju. Dan tħabbar fi stqarrija mill-Kummissjoni Elettorali fejn intqal li tqassim tal-voti se jsir kuljum bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' nofsinhar u bejn it-3 ta' wara nofsinhar u d-9 ta' filgħaxija. Il-Kummissjoni Elettorali qalet li tqassim tal-voti se jibqa' għaddej sal-ġimgħa 10 jew is-Sibt 11 ta' Mejju skont id-distretti elettorali. Il-Kummissjoni Elettorali appellat biex fid-djar ikun hemm xi persuna responsabbli u li ma tkunx taħt is-16-il sena biex tirċievi u tiffirma għad-dokumenti tal-votazzjoni. Intqal li waqt it-tqassim tad-dokumenti għall-votazzjoni, il-pubbliku se jintalab jikkonferma li jkun irċieva id-dokumenti billi jiffirma fuq il-mowbajl ipprovdut mill-Pulizija minflok il-ktejjeb li kien jintuża qabel. Il-liġi elettorali tippermetti wkoll li rappreżentanti tal-partiti politiċi jakkumpanjaw lill-uffiċjali tal-Pulizija waqt it-tqassim ta' dawn id-dokumenti. Dawn se jkunu ipprovduti biljett ta' awtorizzazzjoni maħruġ mill-Kummissjoni Elettorali biex jintwera meta jkun hemm il-ħtieġa.